Imma rrid nagħtik ħajr li għamiltu dal-ispazju dal-ħin, President bħala Malta Football Association, rrid nagħtik ħajr ukoll lill-Kummissarju għall-Ugwaljanza, Sinjura Rini Lajvera, li wkoll għamlet il-ħin għalina dal-għodu, lill-Kummissarju għall-Mental Health, Dr. John Kakija, lilek, Onorevoli David Aġus, u lil kull wieħed waħda minnkom li qegħdin hawnhekk, kif nara wkoll l-Andrew għas-supparti, grazzi li qegħdin kollha hawnhekk biex propju nniedu din il-kampanja tant importanti. Kif qal tajjeb, rrid nirringrazzja wkoll il-fondazzjoni tiegħi għax naturalment msika noħodhom for granted u jaħdmu ħafna il-President Foundation for the Wellbeing of Society, lill-Elaine u l-Stephanie imma naf li kienu qed jagħtu ħafna ħin għal din il-kampanja wkoll. Kif qal tajjeb il-President, jekk hawn xi ħaġa li tkisser id-dinjità tal-bniedem, tneħħilu kull xorta ta' rispett u tneżżaw kompletament bid-drittijiet fundamentali tiegħu huwa proprju meta jkun hemm il-vjolenza. U għaw qed nispeċifikaw, qed nitkellmu fissa fuq vjolenza li hija gender-based. Gender-based jiġifieri qed ngħidu tista' ħafna drabi jkunu nisa, imma għandna rġiel u għandna wkoll ma nistgħux ninsew il-komunità LGBTI. Dawn ukoll jgħaddu minn ċertu tip ta' vjolenza. U allura naħseb li din kollaborazzjoni hija importanti ħafna u qed tagħti statement qawwi hemm barra. Qed tagħti statement qawwi għax għandna bżonn nagħtu statement. L-aħħar pubblikazzjoni dwar il-crime f'Malta, il-kriminalità f'Malta, u li maħruġ minn Crime Malta għall-2016, jgħid li 7% tal-crimes pajjiżna huma ġejjin għabbażi ta' gender-based violence, ġifieri għandna tassew għal xiex naħdmu. Imma wkoll għandna indikaturi inkwetanti wkoll li jagħtuna mbagħad il-Fundamental Rights Agency tal-Unjoni Ewropea, ġifieri l-Aġenzija għad-Drittijiet Fundamentali, l-FRA, ngħidula l-FRA, li tgħidilna li fuq livell Ewropew hemm 22% tan-nisa li f'dan din ir-riċerka li għamlu esperjenzaw jew physical jew sexual violence mill-età ta' 15-il sena. Jgħidulna li 37% tan-nisa li ġew ħanajtek saret ir-riċerka fuqhom psikoloġika, qed jgħidulna kellhom vjolenza psikoloġika. 50% tan-nisa li dan l-istudju jindikalna li kellhom xi forma ta' sexual esperjenza u xi forma ta' sexual harassment. U għaliex tgħidu li maħna aħna dil-kampanja Malta, li dil-kampanja ħanġorru anke barra kalla jrid dan il-video li se naraw dak issa huwa dbuħ viral ħalli kemm jista' jkun jieħu ħalli mhux biss dal qed nagħmlu f'pajjiżna ma jservix biss għalina bħala edukazzjoni u bħala awareness u bħala kuxjenza ta' kemm għandna nirrispettaw il-bniedem, kemm għandna nirrispettaw il-persuna, kemm għandna nagħtu dinjità u kemm għandna jekk nipprofessaw li aħna promoters tal-human rights ma nistgħux nipprofessaw biss birsienna imma rridu nkunu tassew believers u mod effettiv u fatwali inħarsu drittijiet fundamentali tal-bniedem. U allura dak li qed nagħmlu hawn illum nittamaw li mhux biss nagħmlu dal-ġid ġewwa pajjiżna dil kollaborazzjoni qawwija u dal-istatement allura qawwi li qegħdin nagħmlu speċjalment il-Malta Football Association fejn aħna nafu li l-maġġoranza huma rġiel u ħafna drabi sfortunatament huma l-irġiel li huma l-perpetrators ta' din il-vjolenza ikollna ngħiduha dan huwa statement mill-aqwa lil Malta Football Association qed tkun hi fuq quddiem li qed tgħid le m'għandniex zero tolerance għal gender-based violence. U dal-ġid li se nagħmlu f'pajjiżna ħa nippruvaw ukoll nifirxuh madwar id-dinja llum nirringrazzjaw l-Alla li bl-internet nistgħu nkunu kull imkien ħalli wkoll allura jkun hemm dik ir-ripple effect fuq ħaddieħor. Jiena konvinta vera nixtieqkom li tkunu kollha b'dan il-xajdulu, naturalment qed nifhem li ma jistax inkella mbagħad ir-referi nagħmlu ilu possibbli biex jirrefja, imma nittama li kull plejer, għax mbagħad spjegali l-President kif se ssir li kull plejer jilbes jew tilbes dan il-ger ħalli turu li l-MFA mhux id-diriġenza ma kull wieħed u waħda minnkom ħafna minnkom irġiel intkom kontra li nittolleraw f'pajjiżna il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru.
Meta ngħidu ġeneru qed ngħidu mhux biss nisa, fil-maġġoranza huma nisa nerġa' nirrepeti, però hemm ukoll irġiel li jbagħtu minn gender-based violence u hemm ukoll il-komunità LGBTIQ li wkoll sfortunatament nisimgħu b'każijiet ta' gender-based violence. Nittama li bdil kampanja tagħna mhux biss qed nagħmlu dan l-istatement qawwi, imma wkoll qegħdin ninkoraġġixxu lil dawk li sallum x'aħna nafu wkoll mir-riċerka li għandna ħafna li qegħdin jaqalgħu fis-silenzju u jibqgħu ġadarhom ma jirrapportawx, jiġifieri din toħorġilna mir-riċerka. Allura nittama li nagħmlu dan il-kurar silent violence dawn imsieken dal-vittmi li ma jkunux qelbu l-biża' biex joħorġu jirrapportaw. Ma rridu nassiguraw li pajjiżna ma jittollera bl-ebda mod dit tip ta' violenza. Ma nistgħux nippretendu mill-awtoritajiet biss, ma nistgħux nippretendu li nelbu dawn l-isfidi bil-leġiżlazzjoni biss. Irridu nkunu kull wieħed waħda minna committed li ngħinu għall-bidla fil-kultura. Fl-aħħar mill-aħħar hija kultura, kwistjoni ta' attitudni u rridu nelbuha bl-aktar mod qawwi u jiena naħseb li tajna bidu tajjeb ħafna din il-kollaborazzjoni b'saħħitha il-Malta Football Association u l-President's Foundation for the Wellbeing of Society. Nirringrazzjakom minn qalbi tas-sew għal dan l-statement kbir li qed nagħtu issa hemm barra f'pajjiżna imma wkoll lil minnu. Grazzi.